Żewġ infjurati mill-isbaħ qed isebħu r-raba tal-darb'oħra għall-festa ta' Korpus għat-tieni sena konsekuttiva. It-tfal għamlu infjurata b'disin tas-sagrament tal-ewwel tqarbina, filwaqt li l-infjurata tradizzjonali li qed issir għal 11 sena konsekuttiva qed tiffoka fuq Corpus Domini u San Pawl filwaqt li tfakkar it-300 anniversarju mill-konsagrazzjoni tal-Knisja. Din it-tema għaqdet flimkien elementi ta' fidi, storja u devozzjoni kif spjegalna sew Christopher Kalleja li jħossib il-grupp infjorata. L-sena għanda xismu taħħa l-isem taħħija para dedikata għal 300 sena konsagrazzjoni ta' Knisja. Però mbagħad għandna fuq u isfera għandna żewġ ġiet iżommu s-simboli kemm ta' Korpus u kemm dik ta' San Pawl għaliex aħna niċċelebraw il-festa ta' Korpus u 15 xahar niċċelebraw il-festa ta' San Pawl. L-infjurata bdiet inħadem 5 ijiem ilu taħt il-Knisja u man bosta l-volontira li jagħtu s-sem tagħhom kemm nisa kif ukoll irġiel minn 25 sena sa 70 sena. Filwaqt li l-età ta' tfal li ħadmu fuq l-infjurata żgħira dvarja minn 2.5 sa 13 sena. Fjuri għandna ħafna sempre viva, però mbagħad għandna fuq 350 pakkett fjuri oħrajn li nżawruhom bħallum. Jiġifieri dak li jkunu kollha friski ma sax nagħmluhom qabel għax fuqna. Il-bażi tal-infjurata hija magħmula minn ramel, ross, sillatura, kafè u te fost l-oħrajn. Intant l-infjurata ta' tfal titpoġġa quddiem il-Knisja l-ħadd filgħodu, filwaqt li filgħaxija titqiegħed il-kbira wkoll quddiem il-Knisja.